Għaliex is-soċjetà li ngħixu fiha llum iva il-fqir naqsu iktar u min jaħseb li importanti nippruvaw nolluh aktar. Għaliex maħniex kapaċi nkunu bħal Kristu li jagħmel għażla radikali favur il-fqir, favur il-batut. Kieku aħna nkunu l-ewwel nies li kontinwament insemmaw leħinna bil-qawwa kollha fejn jidħol dan id-dnub, fejn jidħol l-abort. Mhux biss f'pajjiżna, però nkunu sensittivi anke x'qed jiġri barra minn Malta f'postijiet oħrajn. Illum ma nistgħux ngħidu aħna Malta eżolata mill-bqija ta' kulħadd. Aħna wkoll għandna responsabilità tagħna eżistijej quddiem sitwazzjonijiet li jiġru barra fil-limitazzjonijiet tagħna. Kemm fuq il-livell ċivili, kemm fuq il-livell politiku, min għandu l-poter fidejh, però anke aħna li nidħaltu b'tant modi, b'tant mezzi ma' persuni barranin, permezz tal-internet, permezz ta' chatting, permezz ta' SMS, permezz ta' exchanges li jsiru fuq livell universitarju, fuq livell akademiku. Irrid noqogħdu attenti eżistijej, għaliex meta qed nitkellmu iva miċ-ċirkustanza tal-paċi li rid tiġi b'Ġesu permezz Tomna Marija, ma nistgħux inboġġu fil-ġenb dil-ixxju tal-abort f'pajjiżna u l-ixxju tal-abort fid-dinja. Ma nistgħux nisktu, ma nistgħux qisu ma qed jiġri xejn, ma nistgħux li qatt mhux għaliex ma tmismana allura m'għandniex għalfejn ninkwetawn. Eżistijej aħna bħala bnedmin responsabbli għal xulxin quddiem Alla. U nixtieq li anka iva nduru lejn il-Madonna f'dil ġurnata ta' paċi, nitolbu għal dawk l-ommijiet li wettqu abort. Nitolbu għat-tobba li suppost jissalvagwardjaw il-ħajja ma minflok joqtluha sabiex il-mulej jgħinhom jikkonvertu minn dal-qtil li qegħdin jagħmlu. Nitolbu għan-nurses li jikkollaboraw f'dan il-qtil ukoll. Nitolbu għal dawk li jiffinanzjaw b'mod jew ieħor dan il-qtil. Nitolbu għal politiċi li b'suppervja kbira jillegalizzaw l-abort f'tant pajjiżi. Nitolbu għal dawk li huma responsabbli eżistijej illi jużaw l-istess flus li jiġi mill-abort jew jiffinanzjawh sabiex mdew b'daw l-affarijiet għal affarijiet oħrajn. Nitolbu għal konverżjoni tad-dinja eżistijej. Id-dinja ma jistax ikollha l-paċi meta għandna din il-gwerra siek tad-dejja. Meta fit-tieni gwerra dinjija eżistijej kellna l-Olokawst kontra l-Lut għadna sal-lum insemmu l-inġustizzi kbar li seħħew kontra ħutna l-Lut. Però llum il-ġurnata għandna Olokawst ieħor, Olokawst sieket kif darba seħħlu xi ħadd kontra dawn it-trabi innoċenti li tiġu maqtula mill-eżiż ġenituri tagħhom u min-nies li suppost jissalvagwardjaw il-ħajja. Eżistijej, ma nibżawx insemmu leħinna anke kien ħalsu prezz. Anke kien ridikolawna, anke kien waqqawna ċajt. Ma nibżawx nitolbu, ma nibżawx nitkellmu, ma nibżawx naġixxu. Ħalli verament ikonna l-paċi.